U dik fil-pat kienet kanzunetta tas-sena 1970 meta ma kellhomx mobiles allura kienu jqogħdu jħabtu tliet darbiet biex jagħtu l-messaġġ li xurxin veru James hekk kien dak iż-żmienu. Għaliex James wara ja diġà jipprepara l-cocktail għal maż-żewġ mistieden tagħna illi ġew diġà kellna introduzzjoni tiegħu għax rajni jinterpretan kanzunetti u llum għandna lil mara tiegħu Debora wkoll li inti kantanta wkoll Debora. Iva sa. Għallima u kantanta. Għallima eżatt. Tajjeb, bħalissa hemm ritratti tagħhom fuq il-Facebook. Itħlu u għafsulna like u ħallulna kumment dwar il-koppja ħelwa illi għandna mistiedna llum u tinsew tibatulna wkoll SMS fuq 506-1-4997 għajdulna li mhu d-deċenju favorit tagħkom bejn il-5 u s-sebajnijiet, ħalli titlu fil-ċans li tirpu premijiet zbieħ ta' kull ġimgħa. Ġew Debora, ħanidħol naqra fil-personal, għal għaliex jiena nistqar li meta smajt bir-relazzjoni tagħkom, indunajt li kontu se tiżżewġu malajr ħafna, jiġifieri intom pjanajtu d-data tat-tieġ. Hekk qisu speċi ta' kontu għadkom tibdew ftit xhur ma' xulxin. Jiena naħseb illum looking back li ilkom tant snin u qed narawkom kuntenti tant flimkien, jista' jkun li dak iż-żmien meta tqajtu ma' xulxin. Ek, ħaristu l-financial xil, undunajtu li he's the one and she's the one. Din naħseb nista' nitkellem naqra fuq għajjena. Looking back, ovvjament, itnejn li aħna kellna l-esperjenzi tagħna fejn jidħlu relazzjonijiet u ftit wara li konna dejna nħorġu flimkien. Tipo għadna smatna ħanamlu l-passaġġ. Fl-aħħar mill-aħħar. Ftit, veru, ftit. Eħe, fl-aħħar li rraġunajt jiena l-ewwel wieħed kienet sempliċi raġuni. Illum il-ġurnata il-ħajja tofqittik minn kollox. Fis-sens dak iż-żmien raġunajt tisma' hija u għertet li jiena nagħmel Rusija twila biex imbagħad nieħu l-pass taż-żwieġ biex kapaċi forsi jaħdem, forsi ma jaħdimx. Għax iż-żwieġ huwa kax ħamalu, ħadd ma jaf x'ħajofri żwieġ. Allura għadnat nagħti tipu smat nejn li aħna għaddejna mit-tajp il-ħażin tagħna fir-relazzjonijiet ma' ħadd ieħor, għadna smat, għadna let's give it a go. Pjan oriġinali, il-pjan oriġinali kien li kellna niżżewġu fl-2020. Imbagħad għal xi raġuni dak iż-żmien Debora qatli smaqt li m'jaf konna niżżewġu fl-2019. Minħabba li jiena li ma xtaqx li ovvjament intellef fi żmien li nkun mat-tfal. Allura morna għal sajf. Għal sajf qabel. Allora ovvjament komplet. Veru, Debora, ġifieri inti ltqajt miegħu, ltqajt ma' ġejju. U hekk mill-ewwel kontatt li dan ir-raġel ta' ħajtek. Ifhimni, kif qal ġejju. ċertu affarijiet bnidem isom juruk li he stands out, fis-sens ċertu kwalitajiet li kont nfittex mhux f'dera biss manka bħala karattru, kif tkun tħossok ukoll ma tkun mal-persuna, ġifieri dik nemmen ħafna biha jiena, kif tkun tħossok isu xi ħaġa tnebħek li isma' you're in the right place, you're where you belong. U bekk li speċi jisni ovvjament kompejna. Xi l-ewwel ħaġa li attiratek f'Debora? Ara, l-informalità, f'tajli fl-ma sens, niftakar kontet inkanta ġo lokanda, l-ewwel darba li tqajna kontet inkanta ġo lokanda, Debora kienet qiegħda taħdem ma' kollega tagħha ġo restorant tal-fast foods, biex ovvjament ma' nux reklami. U tkellemna, kellma minn u kellma minn hemm, insomma, tala tipo wara xfatla tla ħana din xi smu, tla ħana di nixi xi ħaġa x'nieku jiena spiċċa fadax tabel li kodid maħilġi. Jiena l-kirjanza qed li tit newlek xi ħaġa vera l-kirjanza xi l-ewwel ġodha qed nitkellem miegħu dan. U xejdulu u spiċċajt mort fejn kienet qiegħda minn niftakarni jienu til għat-taraġġ kien hemm dit-tfajlat niżla sparat għat-taraġġ kontra tiegħi, insomma, u ovvjament konna f'xi ħansib ma' wiċċi ġifieri. U realizzajt li kien hemm ħabibita li ħarbet sparata kif konna taf li ġejjin. U l-informalità fejn daħlet? L-informalità kienet għax l-ewwel darba li tqajt ma it wasn't a proper date. Sewwa. Fimt jiġifieri jiena kull ma kontem naqra jeans, naqra qamis. Rajta flak jiena naturali. Jiena tella toppu. Fil-verità jikella vantaġġ għax li rat nibdad niġej mix-xogħol. Sewwa, rata sabiħ, minti rajta kif kienet miskina. Eżatt, għambat ovvjament ġobni. U inti x'attirak li? Ejja, xi kwalità li sal-lum għadek tgħid tara, di ta' ġobni t-tirak. Estetikament lo ħaġa laqtitni kienu għajnejk. Hija, xitni għajnejkom ċaj. Importanti li blaxar?
vera? Taġobni dik, jiva jena. Daqna u blaxar, dik il-combination. Tajlimna l-akont blaxar. Jo tajlimna l-akont. Vero, vero, ma knajdlu, tajlimna l-akont blaxar. Nasfim kun it-twal, kun ta' nisma l-għor. Ma' xraġel bixxar, ġifiri. U għafimni xxar, orrajt, imma li kun xar twil, mbat, le, jena personali fuq raġel. Ma' jemxie kwalita fil-karattru li għadek sal-għumek, innamrata maħħa. Kifet l-ekle u l-mod kif nħosni metan kun mija u dika ja ma nistax niddiskrivija. Jo qed ikantalek id-dar. Mela ħin kollha. Insomma ta. Ma tantx ikanta d-dar. Jien inġelu jkanta. Jien għandi l-konfert tiegħek iżżomm tiegħi fejn kanta, ġifieri fis-sens. Jiena terġgħu tajt jiena id-dar jien ma ndaħħalx mużika. Ġifieri jiena l-konfert żon tiegħi huwa l-istudio u nkun hemmhekk għall-kwiet fl-ambjent tiegħi ġifieri. U intom għandkom baby żgħir hux vera. Il-kelb tagħkom. Mhux żgħir żgħir. Le, miex da' sex zaħra, ġifiri medium size dog. Imma dan kollox għalikom, intom fera tħobbuha għaw. Kelba, marra. Kelba, ġoj, kelba ta' kaċċa. Differenza bej kelba. U tmorru anka postijiet bija u tiklu bija? Ija, niklu ġili sifirna u koll, fatti għanna holiday pjanata ġeja maħna u koll. Għara xeħli. Lawna Roverland. U tlipsu għal-ħwejjeċ u koll. Xeħli, għax jina għat nifittex naqda. Ismani, jina semmur fej James, għax James għet l-esti koktejl speċjali għalikom. Imma intom għandkom task importanti li tridu ta' tu isem il-dan il-koktejl. Issa James tafu li xoll li għamil, ġifiri meta joħloq koktejl ġdijt għalina l-waqt il-programmu ma b'dak li sem li tuħintom, jibqa joffriħ b'dak li sem, ġifiri għandkom il-wol importanti ħafna. Jekk joġbu li sem dejjem James, jekk ma joġbux ma. Issa, illum naqa komplikat. Jerġa' il-koktejl allura. Illum għandu ħafna affarijiet. Veru, l-ġimgħa l-oħra missi għajnik. Tajjeb, imma bħalħadd ieħor kont naqa' ma nitlaħx. Illum nuża l-Klementina. Bħalissa f'Fransja dir Klementina. Fi Klementina mandolina ħelwa, mhux bħal l-oħrajn, għax hemm il-mandolina. Arsa u l-mandolina. L-oħra arsa u jiena tagħmel li naqra l-arsa allura bad ma' din il-Klementina il-ħelwa. U qed illum ħanuża. Mela llum ħanużaw Klementina, ħanużaw il-vermut aħmar, ħanużaw dar-ram, ram li għandu 20 sena darra. U l-20 sena vera jintam differenza. Kollox antik inti James, anka li xorb. Mux it-tazzi biss. Le, le. Jien għandi xorb antik ukoll, ta' ġifieri biex nagħmel vintage cocktail. Alla nibżan niftħu fliskom, mux ħanġibu. Mux hekk, mux hekk. Imma dan. Ma dan antik. Dan issibu llum fil-ħwienet. Imma dan għandu 20 sena darra. Ikun jiswa iktar. U mbagħad hawnhekk għandi l-agafe sirip, l-agafe sirip huwa qishek it-tara ħanis u qishek it-tara għasel imma isir mill-agafe. Mill-agafe. U hekk għandi l-peach sirip ukoll. U hekk għandi naqra għan-niżetta ta' Malta bil-pipetta. Issa, u ħan it-toppja bil-ginger beer, jiġifieri ħan imla t-tazza mbagħad li jkun baqa' bil-ginger beer. Issa li ħan għamlu ħan immadilja. Kif qed nagħmlu? Ħan ħaffu naqgħu. Jinkessaħt it-tazzi bil-lest. Ħan immadilja l-Klementina. Bil-merise, bisna namlu merisa. Aha, dik li għajdu la madler. Issa, nitfassil ċa. Mela, ħanibdew. Proset li Xavier, il-sound man tagħna li dejjem jażlilna dil-mużika għall-isfond tesa' biha. Li juhu ħsieb is-sound. Biex inħaffef ftit ukoll. Waqt il-programm tagħna. Mela, tnejn vermut, tlieta vermut. Tlieta. Xitwi għedha l-koktejl ġej. Xitwi u ta' żmien u kollox bħalissa daw żmien għamil tlaqqa. Proset, proset, proset. U mbagħad ħan nitfa. Kemm ram? Tri wkoll? Mela tlieta vermut u tlieta ram. Daqs kemm titmaw vermut titfgħu ram. L-agafja. Ħan nagħmel hekk għala kuċċarina. Issa dan minn ma jkollux is-sirip jista' jagħmel għasel hux vera James. Però s-sirips jiena joġbuni daw is-sirips għax jagħtu toma differenti u l-koktejl. Aha, tattem kif tużhom għax ħelwin ħafna. Għas-sirip ismu mija wkollu zokkor imma tużhom bil-għaqel. U mhekk għadamna tliet kuċċeri. Mela tlieta kollox tlieta, fuq tlieta dal. Eżatt, imma s'intendi l-mexer u dal-koktejl. U tlieta peach. La nizetta bil-pipetta. Tu, tri. Tlieta wkoll. Mela, waħdek. Issa ġejja
il tocco dell'arte. Mela. Mbar. Inħaltu l-cocktail issa. Na, nieħ il-favoriti jgħu. Mżgur. Dak mil-ġardina ta' James. U kollu ġvera. Xalli namlu il-riħa. Il-riħa fit-tazza importanti, eh? Et nara kompressjonati, Debora. Jena, pjaċir nara. Arti, u. Mela, issa. Isma, skont min jamela l-arti, għax ktaraw li namel il-cocktail, ma taraw. Fimni. Irritu konet jamela James. 30 sena. 30 sena. Kem għandi żmien jien mela jilek. U tibqa titgħallem hu. Hemmhekk. Il-kulur huwa xi twil ukoll ta'. Veru, jisu l-kulur tal-whisky qed nara jew tal-xi brandy. Issa l-ginger beer. Taf li qatt ma doqtu dal-ginger beer. Ginger beer? Waħdu qatt. Jsir għandek ginger ale imma bil. Bil-gas, intendi? Bil-gas. M'għandux x'jaqsam ma' birra ta' ġifieri. Dan non alkoholik kifieri kuk. Non alkoholik ginger beer. Mela, issa, ħanamlu naqra. Cinnamon? Tipprova wix id-dar għed il-bicċa? Mela, dak kannella uħraqtu? Cinnamon dan. Għaliex imma toħarqu? Toħarqu biex ħalli t-toma fil-xarba. Ġejjari ta' kannella. Għarni xħan użaw il-fjuri tal-għalmi, tal-lewis. Ara, ara, ara. Dak ta' vera, ġin. Mela, mela. Namħalissa narawhom fil. Jek nistgħu ninkwadrawhom, daw jien kont naħlef li huma ta' biċċajt, taqskaw huma perfetti. Tal-lewis tajjeb issa. Perfetti daw. Jek dawn tal-lihom tagħmel sirep minnhom tista' tagħmel ir-ruġjata tal-lewis. Dan isiru lewis. Hemm huma żbieħ Marelli. Għandkom isem f'moħħkom? Jina għadni għad nistorprendi ruħi ebda l-koktejl illum, ma nafx għalfej, ma għad nara wisq sabiħ. Bil-list. Naħseb kollu xwaddar. Ma nsejt xejnu? Nele, u. Ġili nsejt xaħġa da. Imma l-lum ma nsejt. Dak is-saqqhom, James? Bħalissa jissaqqgħu bil-bambin. Veru, veru, dak tgħid kemm jikbru, eh? Dak in-nanih jien għandi nanih, veru jikber. Le saqqhom ġo cocktail. Eh, le, qed jissaqqgħu. Mela, ħan servu l-cocktail, James ħajservikom il-cocktail duqh u għajdulna xi sema għażiltu għal dan il-cocktail. Cheers, grazzi. Eccezzjonali tal-lejla. Riħa diġà, riħa diġà riħa parti wara. Riħa xi twija wkoll. Is-sinamonu. Jiena jekk ma għeddix mir-riħa, per eżempju, anki kell, niprofa xi ħaġa ġdida. L-ewwel ix-xommu. L-ewwel tinxomm. Oġobni. Tajjeb, eh? Tajjeb, oġbok Debra, gosti tiegħek. Iva, ta', ħafna. Tajjeb. Mela, għajdu l-naftit li sem? Danti. Jiena kont ħan semmi Oh My Darling. Għalxiex. Oh My Darling Clementine. Ba' Clementina. Tajba. Mill-ewel mort, mill-ewel mort, għal-kem ġviri, orajt, kienu ħafna ktar affarijiet fil-verità, ma naħseb. Bdejt kif rajt il-Clementina, mort fuqha mal-ewwel. U inti dejjem. Aħħar ipprova x'toġbitni, eh? Oġbitek? Oġbitni. Oġbok James. L-isem? Ħana adottaw l-isem? Adottaw ukoll. Proset ed-dara, mela għandna isem u ħloqna cocktail ieħor permezz tal-programm tagħna The Entertainers u l-master tal-cocktails tagħna James Aquilina. Jekk oġbitkom il-cocktail ta' James Aquilina, ħallu lu messaġġ għax James kwiet kwiet imma mbagħad meta jaqra l-messaġġi fuq il-Facebook jieħu gost, vera James? Kulħadd jieħu gost. Mela, dak innaqra dik innaqra praise kulħadd irida veru Debora inti għallima tal-primarja meta tfaħħar il dak li jkun anke tfal tagħmel differenza mill-ħajja tagħhom. Mhux vera. U naħseb illi meta inti tfaħħar il xi ħadd trid tfaħħru b'tali mod li jkun ta' vera. Ekku. Li inti tisiblu l-mod li vera tfaħħru mhux fil-vojt għax imbagħad dak jiġi falsitale. Eżatt. Allura jiena ngħid billi tgħid kelma ta' ġid tagħmel ħafna ġid. Mela, ħanaddu għal sena oħra aktar spettaklu. Debora, tista' ddu il-cocktail għax ġew jrid isib postu issa ħdej il-band tagħna. Is-sena hija lejla. Proset emmek, ġeo Debona, jahdeja, ġeo, jahdeja, uħdej Debora, ħanilabu l-loba issa tal-ġin.
F'din il-logħba Debora u Ġejo ħantuk x'tagħmel hija tanta tilab minn kollox dal-programm. Mela f'din il-logħba tridu taqbdu l-ispagetta f'ħalqkom u ddommuha ġol imqarrun. U mbagħad titfawa ġol bawl. Jiġifieri min jirnexxilu jagħmel l-iktar imqarrun fil-bawl jirbaħ il-logħba, tajjeb, titnaqra koordinazzjoni. Tajjeb, tlaqna fil-ħin, tlaqna, direttur tagħna. Il-logħba tibda, ejja, prepara ruħek, il-logħba tibda issa. Ara Ġordi x'għad għandu. Isa Ġordi. Biċ li dinu. Ejja Ġordi, nixtilu jagħmel waħda. Isa Debora, Isa. Tnej, tlieta, ġejo. Saqbat ir-ritmu ġejo. Proset u dan ir-rebbieħ ta' din il-logħba huwa ġejo. Isma' taf x'kien it-trik ta' faċil bdejt tagħmilha ħażi, għax bdejt ħallija punta tal-isfera kull darba bdejt taqbad minn daqshekk beda jirnexxielek inti. Jien naqbad trik differenti imma. Eh, mal-ħin. Bdejt nikkontrolla b'snieni. Għax għal-bidu bdejt nikkontrolla b'xuftejja, nżomma bdejt tinżilli kull darba. Għal kif bdejt nikkontrolla b'snien irnexxilek. Irnexxilek, u fil-fatt irnexxilek tagħmel erba' proset. Imma tfadlilna aktar logħob Debora fejn tirkupralu, eh? Tajjeb. Mela, grazzi ħafna talli kontu sportivi f'din il-logħba wkoll, aħna se niltaqgħu magħkom minn hawn u ftit ieħor, u issa se nitkellmu fuq sena oħra u għandna ovvjament assoċjata kanzunetta oħra. Se nitkellmu dwar is-sena 1970. U issa l-ġew l-maratija u Debora ħana tuħom challenge ġdijt. Debora, kif inti fil-reċtar? Nġaxu ġaġu ġaġu. U r-raġel kif inu fit-tpinġija? Mħiġi firri tajib. Għallek fil-mużika, għem l-tpinġija. Sewa, ma l-lum għan improvaw ħnaqra. Ta' s-saqaf għet juħad l-xol, biex namlu. Iwa, iwa, iwa. Ġew, ħan tuk kelma. Għat il-reċtar ħilek Debora l-mara u inti trit stejda. Spenġi, jekk ġobkom issa din l-logħba titkellmux, tikkomunikawx hekk. Inti titkomunika bil-ġesti, bil-reċtar, bl-acting, u inti titkomunika bit-tpinġija, tajjeb. Mela, f'idejk għall-ewwel kelma. Tlaqna? Taħseb li x'taħseb? Naħseb li xi ħaġa qawwija jiena. Isa Ġordi, taħseb biex ħafna. Di mis qawwija imma. Kemmi brava Debora. Taħseb li ħadta ġejo. Ejjej. Ejjej besta. Għax hu jkun irid ibiddel il-pinsel. Le għax naqrejba provaj jiena, provaj to. Jiena lattini l-opportunità naħodha. Mhux hekk. Kollox bdaw wara tontet jibda s'issa. Naqra eżardi. Għax diġa ħadd kulma. Se
sewa. Maqtu għal-esta. Dik xini roti ta' tarettun? Eh, right. Pizza. Ara, kiku jkollok, għax inti studijajt nantu kas il-pedagogija u biex inti tal-lem sewa, kiku jkollok ta' analizza, tkun taf li ma joġbu. Għalix proporzjonatament zaħira l-pizza, għdej il-burger li għamlu sproporzjonatament kbir. Għdej il-pizza, mux vera. Allora jkollok ta' analizza, tkun taf eżat fejn il-preferenza ta' ġejo. Pero, proset. Għax, ifimni, il-burger nħu pieċin nikola aktar jena, għalix il-pizza, per eżempju, timburmani naqra kultant. Allora, ta' fint, allora, jisni bla marit, morna. Ti preferi il-burger, proset. U inti ti preferi il-pizza l-ura? Le ta' il-burger, kolli preferi. Kolli ta' mela, wahda mill affarijiet li taqblu fuqom. Xin il-logġet li l-aktar ma taqblux fuqom? Time management. Għaxu għandu għafna jom mandiġ. Għal tajem għat t-xin. Sewa, għal-menu, għal-menu minna taħħaġin. Roset, roset, Debra, ibqa u mana xaħna għanna ktar lop maqom. U għana raw il-salima sena sen it-kelmu fuqa. Sen morru għas-sena 1953. Fit-19 ta' marzu, waqt. Mela, għan nimxie għanna ħarona tal-istudio. Għali xawwe kandi, iż-żewġ teħbib tijaj, ġejo u Debra, illi se jilabu loba oħra maħna. Issa, mela jkun hemm xi papoċċ tal-sports, min joqgħod jieħu paċenzja u jagħmellu l-lazz id-dar Debora. Jiena nagħmel tiegħi. Inti tagħmel tiegħek. Nixtra billazzijiet lesti. Ma qatt ma tlaħħhom. Eh, biex tinħassru x'hekk. Ħassdu mbagħad meta terġa' tagħmilhom. Ikollok tagħmel tiegħek hu. Kulħadd jagħmel tiegħu. U min taħseb li l-aktar se jinqala din il-logħba Debora? Jiena rajt dak naqa' komplikat qedlu kesan għalhom. U partet. U aċċetta miskin. Aċċetta. Tajjeb, mela ħa nitilqu bil-ħin ħa naraw minnkom irnexxielu jagħmel il-lazzijiet ta' daw iż-żewġ tiżraben illi għandna l-lejla, żewġ tiżraben jixxielu kulur isbieħ illi għandkom biċċa xogħol importanti. Illi tridu tagħmlu lhom il-lazz għax bla lazz ma jitlibxux tajjeb. Ġasper id-direttur tagħna tlaqna bil-mużika. Wieħed, tnejn, tlieta u tlaqna. Ħeq komplikata ġejju. Diffikulta kbira jkolli najt. Kull darba naqlaħħom u nerġa' nagħmilhom minn ġdid għax ma nġibhomx sew. Ġifieri qed nammirakhom speċjalment Debora d-dixxiplina li biha qed tagħmel il-lazzijiet. Kien tinqala Debora u bdew fid-differejn kont se ngħidlek qed jirnexxilek xorta. Roset hija jinkwadrawha naqra diż-żarbuna ta' Debora sa ngħinkom jiena reġija ħalli tinkadrawha għax tal-ġenn qed tagħmlu. Issa issa ġew ġiġa l-ista waħda. Ħallija, ħallija, tajba, tajba, tajba. Ma nitfit jawx ta'? Ħan inkwadraw fita la nara, ħara t-xienza. Ħan inkwadraw naqra ta' ġew ukoll ħan ngħidkom jiena reġija. Qegħdin għaddejjin fuq tieni waħda, però Alla jbierek, eh? Preċiżjoni kbira tnejn intom, ma ngħidlek, id-dar tagħkom nibda nġibhomkom jien ngħidli. Mela, issa nofs minuta, Debora avvanzata, da? U anki inti ġew mid-dera minkejja l-diffikulta li kellek. Anti vera anti parlu, ma. U tidru li prattikati tnejn intom. Id-dar hekk tagħmlu taqsmu minn dwar idejja. Kemm jista' jkun hu importanti nara bilanċe. Jew naħseb kont iżbalijiet. U l-ħin. Wieħed fl-aħħar waħda jiena. Biċċa. L-aħħar waħda. Għal waħda. Ħanara, ħanara ġejo. Le, għax profet niċċita, l-aħħar waħda. L-aħħar waħda. Meħi tal-ura. Biex ma kolli xej fuq il-kosċenza. Biex ma kolli xej fuq il-kosċenza. Pero anki, Debora, jgħu nasa l-aħħar waħda. Emma, nada għasek. Meħi tu l-isbal. Meħi tu l-isbal. Tid-deċidi ta' minn riba, għax jina ma sax tid-deċidi. Jisom parit ċamlu, meżat kien jgħu nasa l-aħħar waħda. Ma nafx ta' etna, ma nat gerfix. Ha, fejt gerfix. Enara, tgerfix. Jgħat l-isbal, jgħat l-isbal tara. Mela marranġajtu x-tisbal. Mela ta' kum, nalla kien id-Debora, ra' kiex fitu r-raġel. Wara li ġenet li jenna namel da flok dak. Ħanejdu, ħanejdu għek, mela, it-nej rebbiħa, ma neġildux. Pero, irridu naċċettaw illi ġejo kellu bieċa xoħli iktar. Diffiċli, allura, b'dak l-izbal aħna naħfruwlu. Mela, allura nġibu kompari, tajjeb, it-nej rebbiħa pari, ma neġildux.
Mela ħammarru għal-moment ta' riklam il-program ta' għana jkompli minna nuftit juħor ifqawim. Proset ħafna ġenvil u jenak f'dejem najdilkom il-sapport jaw il-prodott Malti, għalix artist Malti jagħmel ħafna aktar sforz mill-artisti barranin biex jagħmel prodott bħal dan, għalix aħna tistgħu tixhdu intom ukoll ġew Debora l-affarijiet li ngħaddu minnhom biex inkunu nistgħu nagħmlu l-mużika mhix faċli u meta tagħżel din it-triq. Ekku, apparti minn hekk aħna rridu nqisu wkoll li aħna pajjiż żgħir. Resorsi sa' ċertu punt xorti jibqgħu limitati għalkemm nemmen li dal-pajjiż fl-industrija tal-arti imxejna passi ta' xgant għax meta tara jiena familna bħal Eurovision u affarijiet hekk, jiġifieri Junior Eurovision. Jiġifieri il-pajjiż fil-verità ma jkun hemm ċertu riżorsi. Però xorta iva, 100%, 100%. Mela, ħanilagħbu l-aħħar logħba flimkien ma' Ġejo u Debora. Ħanamlu ħanibsu dik jekk jogħġbok. Ħalli nduqu id-dips u tridu tgħiduli x'toma għandhom dawn id-dips tajjeb. Ħad tridu taf dawni wkoll għax irid nitmagħkom jiena Debora ma jimpurtax u nitma' naqra li. Laqas xi ħi f'dejk kolli. Inti taf dani ma' Debora? Ranġa isma' fija. Okej. Mela ħanibdew bl-ewwel wieħed. U tridu tgħiduli x'għad trid jaqta' tħobbuhom id-dips is-soltu d-dar. Tixtru dips u hekk tagħmluhom. Mela, ħanibda b'dips. Namluhom. Namluhom li, nishtrihom lesti. Tixtrihom lesti? Użgur. Mela, ħanħajrukom. Mela, tgħidlix għalissa, Debora, duq u sew, ħalli ntiħli r-raġel. Tajjeb ngħidilkom li għaddi kif istanet iżgħajti dejja qabel ma tintajkom għax importanti ngħiduha. Mela, ta' xiex taħsbu li hu dan id-dip. Arjoli? Mhux daqshekk il-botta. X'taħseb Jordi inti? Olives? X'ħaġa li tmur mal-olives. Eh ngħidu tal-ħut. Tuna. Brava Debora tat-tuna. Mela, ħantuqu ieħor. Dan wieħed mill-favoriti ta' kulħadd dan li ħanduqu issa. Għax jisu kulħadd iħobbu dan. Mela. Debora? Dan huwa dip favorit ma' kulħadd. X'taħsbu li hu? Jilla. X'taħseb, ġew? Taqbel mal-mara. Li ma s'issa kien il-favorit tagħkom bejn il-bigilla u t-tuna? Jiena bigilla nħobba, ma t-tuna dip tajjeb hekk inti. Kien tajjeb. Ejja, l-aħħar wieħed Kati, għandna ċans. Tajnija fuq kollox. Ejja, ejja, tajtuha mela, skużawni ma mbittix ċar. Mela. Debora? Okej. Debora, issa titterġa' tmur tagħmel il-lipstick, eh? Mela, ġejju. X'inhu dan? Semin. Semin. Semin, bravi, semin, għax ħafna nies jgħidu selmin. Ma sewwet tgħidwa semin, hekk suppost, bravi. Li ma kien il-favorit tagħkom? Tuna għadu? Tuna jiena nibqa'. Tistgħu tneħħu l-għama ta' bravi. Jiena semin nħobbu. Tħobbu? Għalkemm m'iniex bniedem li nħobb ħafna ħut. Però mbagħad id-dib tas-semin jogħġbni. Jogħġbok ħafna. Tara, mela dawn għad-dar biex il-lejl issa xi tmorru d-dar issa tmorru d-dar fit-tard. Din tmawil xulxin ukoll? Jekk trid jiena ma ċej, imma jekk inti trid tista' titmawil xulxin ukoll. Tistgħu tilbsu l-għamat ukoll jekk tridu u tkomplu l-logħba d-dar. Għal min irid tikomplu l-logħba d-dar għandkom interessa dak turi tagħna din hija idea brillanti. Kondi xallu xie xema u kol. Eżat. Ġeo Debora, grazzi, kontu zewġ nistidni. Fenomenali, vera ħad gosti kontu mana l-lum, kontu sportivi u kol fil-dop li labtu mana u sirna nafukom aktar minn qrib ukoll. Grazzi mill-program. Grazzi. Mela, wasal il-ħin issa biex intemm.